Fis-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija, Tonio Fenech iddefenda l-mekkaniżmu tal-kola. Għal aktar minn darba Tonio Fenech insista li żiediet li kellna ta' kull xahar fil-prezzijiet tal-fjul u l-gass ma kinux straordinarji u li għalhekk m'hemmx għalfejn jingħata kumpens ieħor biex jittaffa l-pis ta' dawn iż-żiediet. Skont il-Ministru Fenech dwar dan kien hemm ukoll qbil mal-imsieħba soċjali fl-MCSD. L-imsieħba soċjali kollha qablu u qalu li qed jaqblu mal-Gvern, jiġifieri li ma jingħatax kumpens lil kulħadd u li ma jagħmilx sens minħabba li l-inflazzjoni ma kienitx għolja meta imkejla għal dak li kien previst. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarp iżda jiġħad li kien hemm xi qbil bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali li żiediet li kellna ma kinux straordinarji. U din hija gidba min-naħa tal-Ministru tal-Finanzi. Mhux veru kien hemm l-ebda qbil fl-MCSD illi ma tingħatax żieda addizzjonali biex tagħmel tajjeb għal żiediet li kien hemm fil-fuel u l-gass. Il-Ministru jaf biżejjed illi mill-aħħar tiegħu għad irid jiġi qudiem l-MCSD biex iġib rapport ieħor. Iċ-Chairman tal-MCSD Sonny Portelli jikkonferma ma' One News li fil-verità għad hemm żewġ talbiet pendenti minn żewġ imsieħba soċjali li qegħdin jitolbu biex jingħata kumpens. Żewġ rikjesti minn tnejn from two of the union bodies li hemm rappreżentati fuq il-Kunsill. Union minnhom għandha rikjesta pendenti għal reviżjoni tal-għajnuna li qed jirċevu il-vulnerabli u union oħra voldri għandha dikjarazzjoni illi hi qed tistenna żiediet across the board. Fil-Parlament Tonio Fenech qal li żieda li tingħata fil-budget hija biżżejjed u skontu jekk in-nies jingħataw żied oħra bħala kumpens se jpoġġi lill-pajjiż fil-periklu. Li anki jekk naqblu li hemm xi forma ta' kumpens li rid jingħata, l-MCSD rid jiddeċiedu wkoll minn fejn sa tingħata. Ma nistgħux naqbżu il-parametri fiskali li l-Gvern poġġa l-pajjiż għax dak huwa perikolus u l-konsegwenzi tiegħu jistgħu jkunu serji ħafna. Tony Zarp jgħid li l-Gvern ma kellux jitfa' fuq il-konsumaturi dawn iż-żiediet kollha. Li bħalma l-Gvern sab il-flus għall affarijiet oħra, affarijiet li stajna ngħaddu mingħajrhom fil-pajjiż, għandu jsib ukoll il-flus biex jagħti kumpens